Il-mewġ qawwi li laqat il-Gżejjer Maltin fl-aħħar jiem ħalla esperjenza qarsa fuq sidin tal-karozzi li ħallew il-karozzi tagħhom ipparkjati biswit il-moll antik fiċ-Ċirkewwa. Minn żmien għal żmien dawn l-elementi naturali ħallu impatt fuq ħajjet diversi persuni. Christian Muscat rakkontanna l-istorja tiegħu meta 3 snin ilu l-karozza li kellu inħakkmet minn arar kbar. U kont fil-għodu tħalta x-xol normali fl-ewwel ġurnata parkjaj taħt ħajta s-sejħ antik, meta ħriġ lura mix-xogħol madwar il-5 ta' nofsinhar, sibt il-ħajt kollu tas-sejħ fuq il-bonet u sibt il-karozza mafġa ma stajtx insuqa li kelli nċempel il-kumpanija ta' towing li jien abbonat magħha biex tiġi tiġbed il-karozza. Christian Muscat jisħaq li klawżola importanti fil-polza tal-assigurazzjoni tal-karozza frankatlu milli jidħol fi spejjeż kbar. Jien kont fully comprehensive, pero mbagħad kien hemm klawżola li jiena kont ħallas talija mhux meta ġara l-inċident imma qabel bħal donnu Alla ħebbirni li forsi kont ħanaddi minn xi inċident ta' dan it-tip fil-futur qrib. U kienet tiswa ftit m'għandix iċ-ċifra eżatta mal fuq minn 20 euro, però mhux ħafna, ġifieri mhux m'hemmx dista kbir, li kienet kopriri l-ispejjeż kollha tal-karozza fejn jiena mbagħad ingħatajt il-ħlas kollu tal-ħsarat tal-karozza tiegħi. Il-klawżola li jsemmi Christian hija magħrufa bħala Act of God. Tkellimna ma' uffiċjal minn kumpanija tal-assigurazzjoni. Definizzjoni ta' Act of God aħna nsibuhom bħala maltempati, arar, hailstorms u terremoti. Ġifieri kull claim li jkun hemm minn dawn riżultat ta' dawn l-affarijiet jaqgħu taħt Act of God. Jistqar li l-klawżola tal-Act of God ma joffrix kulħadd u tvarja minn polza l-oħra. Għal numru ta' konsumaturi, il-klawżola ta' l-Act of God hija meqjusa bħala mod kif il-kumpanija tal-assigurazzjoni tista' taħrab mir-responsabilità biex tkopri l-ispejjeż li jistgħu jinqalgħu. Jekk din hija covered u tħallas għaliha, il-kumpanija m'għandix għaliex taħrab minnha sewwa, ġifieri inti da sofra d-danni jekk hija koperta sewwa taħt l-assigurazzjoni tiegħu m'għandux ikun hemm problemi, ġifieri dik idea tan-nies ifhimni, però aħna qegħdin biex inwasslu servizz tajjeb lill-klijenti tagħna, ovvjament mhux il-kumpanija tagħna, però is-suq kollu.